Fit-12 ta' Wissu li għadda l-Ombudsman wasal għal konklużjoni li d-deċiżjoni tal-iskola primarja tal-Imġar li ma tiftaħx il-bibien tagħha qabel il-ħin tal-iskola ma kienx raġonevoli u tmur kontra regoli ta' amministrazzjoni tajba. L-Ombudsman kien enfasizza li s-sigurtà tal-istudenti għandha tkun l-ewlieni tad-Direttorat tal-Edukazzjoni. Kien qal li l-aspetti finanzjarji għandhom jingħataw l-importanza mistħoqqa imma l-istudenti għandhom ikunu aktar protetti fil-bini tal-iskola anke jekk b'livell minimu ta' supervizjoni. L-Ombudsman fir-rapport tiegħu jgħid li din mhix problema tal-Imġar biss u appella biex tittieħed azzjoni qabel l-istudenti jirritornaw dwar l-iskola biex tkun evitata xi traċedja. Madankollu għalkemm għaddew aktar minn ġimagħtejn minn meta l-Ombudsman lesta l-investigazzjoni tiegħu, il-Gvern għadu ma tkellimx mal-MUT biex tinstab soluzzjoni. Ktibna, anka konna tkellimna dakinhar, aħna dejjem lesti li nikkonsultaw mal-Gvern tajjeb fuq dawn l-affarijiet. Il-Gvern s'issa għadu ma avviċinanniex fuq din l-istorja biex aħna nitkellmu miegħu. Kevin Bonello qal li l-Ombudsman ma konsultahomx, madankollu lesti jgħinu ħalli jsibu soluzzjoni. U ma qalu li s-soluzzjoni mhijiex biss li ġiel il-kapijiet tal-iskola jiftħu l-bibien qabel il-ħin, iżda li jkun hemm arranġamenti biex ikun hemm min jieħu ħsieb l-istudenti. Danna kull m'għandha bżonn insibu ftit persuni skont ir-ratio ta' tfal skont kif tippermetti l-liġi, dawn intuhom dik l-allowance li l-Gvern jagħti f'każ ta' supervision biex huma jkunu responsabilizzati mill-bitfall li jkunu ġol premises dakinhar biex l-ewwel ma jkun reħat. U t-tieni net, jekk Alla ħares qatt ikun hemm xi inċident, ikun hemm min jieħu responsabilità tiegħu. L-MUT tgħid li mhux diffiċli li tinstab soluzzjoni għaliex diġà saru arranġamenti simili fi skejjel oħra, inkluż skejjel f'lokalitajiet li huma kbar ħafna. Tajjeb jieħu l-iskola kollha